a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum il-mexxija minn Monsignor Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. F'isem il-mulej Ġesu nsellem lil kull wieħed u waħda minnkom, speċjalment dawk li huma morda jew li jinsabu fi djarhom jew li ma jistgħux joħorġu għal raġuni jew oħra. Il-mulej ikompli jkellimna, il-mulej ikompli jimxi magħna. Il-mulej ikompli idewwaqna il-ħnina tiegħu. Illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' wieħed mill-Apostli, San Tomas. San Tomas li jissemma bosta drabi fl-Evanġelji u b'mod partikolari fl-Evanġelju skont San Ġwan fis-silta li ħan nisimgħu illum meta jiltaqa' ma' Kristu l-xoxt. Tomas li għamel din l-esperjenza qawwija tal-laqa ma' Kristu rebbieħ fuq il-mewt. San Tomas jingħad li evanġelizza l-Indja mar il-bot minn Ġerusalem u mill-Art Imqazza mar fl-Indja fejn wassal l-aħbar it-tajba hemmhekk. Fil-fatt hemm diversi gruppi ta' nsara l-Indjani b'mod partikolari li jissejħu St. Thomas Christians, speċjalment fin-naħa t'isfel tal-Indja fejn hemm Kerala. Ħafna mill-Indjani li jgħixu fostna u li narhom jaħdmu fostna fid-djar tal-anzjani u f'xogħlijiet oħra ġejjin propju minn dak il-post fejn evanġelizza San Tomas. Fostna u Indjani tar-rit Siro Malabar li huma kollha Kattoliċi, bagħad hemm Indjani oħrajn huma tar-rit Siro Malankara, Kattoliċi u oħrajn Ortodossi. U għalhekk illum ukoll niftakru f'dawn ħutna li jgħixu fostna hawnhekk u li għalihom din hija festa kbira u importanti. Għaliex kien bħalma San Pawlu għalina dak li waslilna l-fidi, San Tomas huwa dak li wassal lil dawk l-Indjani tan-naħa t'isfel tal-Indja il-fidi nisranija, ħafna u ħafna sekli ilu fil-bidunet tal-Kristjanità. Ħuti jew issa narfu nuqqasijiet tagħna, nindmu minnhom u hekk nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw kif jixraq din il-Quddisa. Mulej Ġesu inti r-raj it-tajjeb tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej Ġesu int sultan ħanin tagħna, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej Ġesu inti triq il-verità u l-ħajja, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis.
int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox, li nifirħu bil-festa tal-Apostlu San Tumas u li blajnuna tat-talb tiegħu nissaħħu dejjem iżjed fil-fidi biex ikonna l-ħajja fl-isem ta' dak li juwarfu b'mulej. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, għalhekk ma tkomx aktar barranin u frustiera, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-kol fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu hu l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu, timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr l-Alla. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Għax kbira t-tiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Emmint Tumas għax rajtni jgħid il-mulej, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqedx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u widi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal għad f'nofshom u qalilhom Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara idejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Aħna bil-Malti għandna l-espressjoni ngħidu dak qisu Tumas għax ikun xi ħadd li jsiba diffiċli biex jemmen xi ħaġa dak li qegħdin ngħidu. U anki bl-Ingliż hemm l-espressjoni doubting Thomas. Jien nixtieq però niddefendi xi ftit lil Tumas wieħed mit-tnax. Tumas ma kienx magħhom meta Kristu l-xorx daħal fosthom, ma kienx magħhom. Ma jgħidulniex l-Evanġelisti għaliex, min jaf, forsi kien koraġġuż,
Fil-waqt l-oħrajn baqgħu ġewwa mbeżża mill-lut u ħareġ. Forsi ma riżur xi ħadd tal-familja tiegħu kien hemm bżonn xi ħaġa. U Tumas li ma kienx magħhom però mbagħad meta l-apostli l-oħrajn jgħidulu rajna l-mulej u hu jinsisti. Irid nara il-marka tal-imsiemer, inqiegħed sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u jidi fuq ġenbu biex jien nemmen. Mela Tumas ma rridx joqgħod biss fuq dak li qalu sħabu. L-Evanġelista ma jgħidilniex qalulu eżatt, rajna l-mulej imma ma tkellmux dwar l-esperjenza tagħhom, imma Tumas rid jagħmel esperjenza diretta ta' Kristu rxoxt. Rid propju jiltaqa' miegħu, rid jagħmel esperjenza intima. U fil-fatt xi ġranet wara mela 8 fuq lejt id-dixxipli kienu ġewwa, Tumas kien magħhom u għandna din il-laqgħa sabiħa, din laqgħa straordinarja bejn Ġesu u San Tumas. U Ġesu lil Tumas jgħidlu ġib sebek hawn u ara idejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi, tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Tumas jiltaqa' ma' Kristu rxoxt, jagħmel esperjenza diretta. U mhux biss jarah, imma irid imiss. U Ġesu jurih il-pjagi tiegħu. Kristu rxoxt iġor f'ġismu il-pjagi tal-passjoni. Ġesu kieku jrid seta' ma kellux il-pjagi meta qam minn bejn l-imwiet, imma Ġesu irxoxt kellu u għatandu l-pjagi tal-passjoni. Il-pjagi huma sinjal tal-imħabba tal-mulej meta xerred demmu għalina, sal-aħħar qatra ta' demmu ta' jenna. U propju din l-esperjenza li għamel Tumas jiltaqa' ma' Kristu permezz tal-pjagi tiegħu, permezz tal-ġisem ippjagat tiegħu. Issa aħna wkoll jiġrina bħal San Tumas ngħaddu minn tluħ u nżul fil-ħajja tagħna, insibuha diffiċli biex nemmnu, ikonna dubji. Imma aħna wkoll bħal Tumas nistgħu niltaqgħu ma' Kristu fil-pjagi tiegħu. Tiltaqa' ma' xi ħadd marit inti, iżżug il xi ħadd marit, xi ħadd anzjan, u inti mhux permezz tal-pjagi tiegħu jew tagħha qed tiltaqa' ma' Kristu. Xi ħadd li jinsab f'sitwazzjoni ta' vulnerabilità, xi ħadd li qed ibati, xi ħadd waħdu, u inti tkellmu jew tkellimha, iċċemplulu jew iċċemplilha, tmur iżżuru jew iżżura fil-kamra tiegħu jew tagħha. U inti hemmhekk tajt m'intix qed tiltaqa' ma' Kristu rxoxt permezz tal-pjagi ta' dik il-persuna. U għalhekk illum il-mulej qed jagħmlilna sejħa biex niltaqgħu miegħu bħalma għamel Tumas permezz tal-pjagi. Tumas għamel stqarrija kbira li l-apostli l-oħra ma nafux li għamluha. X'qal Tumas? Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Stqarrija kbira fid-divinità ta' Kristu. Qed jgħidlu inti Alla, jiena nemmen fik, inti rebbieħ fuq il-mewt. Ejjew aħna wkoll nersqu lejn il-mulej b'dan l-atteġġjament. Għax Tumas jinsab f'kull wieħed u waħda minna. Alla juri ruħu lil min ifittxu biex xewqa li narfu l-misteru ta' Kristu ħankunu lesti nilqgħu lana bla qies tas-salvazzjoni. Nitolbuh bl-interċessjoni qawwija ta' San Tumas Apostlu u ngħidu wara kull talba kattar mulej il-fidi tagħna fik. Kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta naraw il-Knisja midimba u mhux tant qaddisa daqskemm nixtiequha, nitolbu kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta missu l-pjagi tal-umanità kawża tal-vizzju u l-egoiżmu, nitolbu kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta narawk imsallab u nkunu nixtiequ nikkontemplawk fil-glorja, nitolbu
kattar mulej il-fidi tagħna fik. Meta naħsbu li l-proġetti tagħna huma aħjar mir-rieda tiegħek, nitolbu kattar mulej il-fidi tagħna fik. Nitolbu għall-insara Indjani biex huma jkomplu iħarsu lejn l-eżempju ta' San Tumas li evanġelizzhom u jispiraw ruħhom mix-xhieda tiegħu. Nitolbu kattar mulej il-fidi tagħna fik. U Alla missier, inti tafu tader in-natura dgħajfa tagħna l-bnedmin. Aħna u nistennew il-fidwa sħiħa jidħol għalina bit-talb tiegħu ibnek Ġesu Kristu Sidna li bil-pjagi tiegħu aħna l-koll fiqna u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu Ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fġieħ ix-xhieda tal-fidi fi Kristu mogħtija mill-Apostlu San Tumas. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex aħna u naqdu dmirna lejk kif jixraq tibqa' tħares fina id-doni tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Missier ħanin miċ-ċokon tagħna nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqgħu birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofrhomlok l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija slim, ħarisa, għaqada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek ħajjin u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw
huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, ta' żewġa San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha, ejna f'kollox, għall-mertju t-talb tagħhom, ejna f'kollox u ħarisna. Ilqa' nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemmi tiegħek, wettaqa, qaddisha, ilqaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata, ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, refajnieh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, reġa' ratti l-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna u namlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Noffru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħet fuqhom ħarsa ta' tjiba u sliem, il-qaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlu b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawlu sliem. Linna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sen fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu timlih bil-ħajja
tbirku tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament imqaddes, aħna nirċievu tassew il-ġisem ta' ibnek il-waħdini. Għatina li blemil u l-ħajja tagħna, aħna nkunu xhieda ta' Kristu, bħalma bil-fidi tagħna flimkien mal-Apostlu San Tumas narfuh b'mulej u Alla tagħna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Repita conmigo, todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. El Señor no señala con el dedo, sino que abre sus brazos. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina u
U la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrina d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen.
Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja meta s-Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobza ta' kuljum atina llum, għafrina d-dubitna bħalma nafru l-binuħa għalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda l-islam id-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta s-Sittna Marija ġiet inkurunata Reġina tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, għafrina d-dubitna bħalma nafru l-minuħa għalina. La daħanix fi tiġrib iżda l-islam id-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu bistaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Slima lik Sultana om tal-ħnina ħajja ħlewa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu li xaħna t-turufnatu li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. U la daħħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Omm Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om il-Knisja. Itlopalina. Om tal-ħnina. Itlopalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. Om muxebba. Itlopalina. Om it-tama. Itlopalina. Om li żjed safja. Itlopalina. Om li żjed nadifa. Itlopalina. Om bla teba. Itlopalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Om tal-aġeb. Itlopalina. Om tal-pareri tajjeb. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok għaqal. Itlopalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mega ta' qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopalina. Bib tas-sema. Itlopalina. Kewba ta' filgħodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Ken tal-midinbin. Itlopalina. Farax tal-migranti. Itlopalina. Farax tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbu mulej. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbu mulej. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u tal-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.